L-Emcast u l-kumpanija ta' kostruzzjoni QP Management Limited iffirmaw Memorandum of Understanding li se jara kollaborazzjoni bejn iż-żewġ partijiet fl-industrija tal-kostruzzjoni. Dan il-ftehim se jservi ta' kontribut sinifikanti biex jindirizza l-problema ta' nuqqas ta' ħiliet fis-settur li tant huwa importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna. Dwar dan tkellem Silvio De Bono, il-President tal-Bord tal-Gvernaturi tal-Emcast, li fisser kif ta' spiss l-industrijalisti ma jsibux nies imħarġa u kwalifikati biżżejjed għal xogħlijiet f'dan il-qasam. Għalli għalhekk permezz tal-ftehim, iż-żewġ naħat se jaħdmu biex jiżguraw identifikazzjoni ċara tal-għanijiet tal-industrija fil-futur u biex jipprovdu l-kompetenzi u l-arfien meħtieġ biex jindirizzaw il-miri fis-settur. Sostna li l-kollaborazzjoni se sservi biex l-industrija tkun ta' attrazzjoni għal ġenerazzjoni l-ġdida sabiex tersa il-qoddim u tażel din il-karriera. Għaldaqstant permezz ta' dan il-ftehim l-Emcast u QP daħlu f'agreement biex jgħinu lil dawn l-istudenti li diġà qegħdin fil-korsijiet preżenti, imma inħajru wkoll studenti oħrajn biex jarfu l-possibilitajiet ġodda li hemm f'dan il-qasam biex bekk inkomplu nkabbru din l-industrija li hija tant hija importanti fil-qafas globali tal-industrija ta' Malta. Il-Peri David Schwireb fisser kif QP Management Limited ilha toffri s-servizzi tagħha fil-qasam għal dawn l-aħħar kważi 40 sena fosthom anke fir-Russja u fl-Afrika. Stqar li dan il-ftehim għandu lan li jarraf lill-istudenti x'karriera wiesa tista' toffri din l-industrija. Biex flimkien ma' kontraturi l-iżviluppaturi nifmu dan il-gap li għandna bżonn nimlew u nimmotivaw iż-żgħażagħ tagħna biex jidħlu f'dan is-suq li jipprovdi l-opportunità biex jissetjaw l-lum infushom għal din l-industrija ta' kwalità tal-lum u l-industrija ta' kwalità li rridu ma rridux rridu niffettjaw fil-futur.